bella. Latteria Soresina. Ringrazzjakom, Sinjuri, Mħalfin Emeriti, Sur Dekan tal-Fakultà tal-Liġi, kollega Avukat, kollega Sur Assistent Reġistratur ta' Preżenza tagħna. Ringrazzjakom, Sinjuri ġurnalisti tal-li oġobkom tattendu. Il-messaġġ ħan iċċirkola immediatament matul din il-press conference stess. Illum fil-femma tagħna huwa mument importanti fil-qasam tal-ġustizzja x'qegħdin nimxu pass ieħor lejn ir-riforma l-poplu fil-femma tagħna għandu dritt għaliha. Ftit ilu ġie ppubblikat rapport ieħor mill-Eurobarometer dwar il-ġustizzja fl-Unjoni Ewropea. Mhux insibu hemm punti fejn Malta hija aħjar minn ħadd ieħor fil-qasam tal-ġustizzja bħala aċċessibilità għal sistema li hija aħjar mill-medja Ewropea. Bħal ħidma tal-Gvern kontra l-korruzzjoni li hija aħjar mill-medja Ewropea. U bħal faċilità li bniedem isib avukat tal-fiduċja tiegħu hija aħjar mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Biss għad-domanda l-iktar importanti, l-aktar fundamentali ta' jekk il-poplu Malti għandux fiduċja fis-sistema tagħna tal-ġustizzja, insibu li huma biss 45%, 45% li għandhom fiduċja. Il-Gvern diġà prepara dak kollu meħtieġ biex joħloq strutturi effettivi għall-implementazzjoni tal-riforma. U fi ftit ġimgħat se jinforma lill-pubbliku b'mod preċiż meta se jiġu implementati l-miżuri maqbula skont is-suġġetti diversi u kemm se tiġi tiswa kull miżura. Nirringrazzja lilkom, Sinjura, verament l-opportunità nagħti daqqatajn lejn ir-rapport huwa rapport impressjonanti. U xtaqt inħalli il-kelma l-Sur Mħallef Emeritu, Giovanni Bonello, sabiex effettivament wara ġentilment jagħtik kopja tar-rapport finali. Iva, għaw jispiċċa il-vjaġġ tagħna, għaw jibda vjaġġ tiegħek. F'dan ir-rapport hemm dak li tista' sejjaħlu 450 żerrija. Aħna nisperaw kollha jaqbdu u kollha jsiru siġar. Però ma rridux nkunu ambizzjużi wisq. Dan ir-rapport jipprevedi numru kbir ta' emendi ta' riformi. Xut minnhom diffiċli, xut minnhom hekk u hekk, u xut minnhom naħsbu li ma faċli. Xut minnhom irridu bidla fil-Kostituzzjoni. Aħna ma konniex hemm biex inbidlu l-liġijiet, aħna biex inbidlu s-sistemi ta' kif jitħadmu l-liġijiet. Kif aħna għamilna mill-aħjar, l-opinjoni pubblika sa jkollha sej kbir f'din ir-riforma, għaliex dawk ir-riformi li mhumiex aċċettati mill-maġġoranza ma jaħdmux. Mela hawnhekk tappella lilkom biex aħna minna l-partit tagħna nisperaw m'għandix dubju li l-Onorevoli Bonnici sa jagħmel l-almu tiegħu ukoll jibqa' issa li intkom tispjegaw l-opinjoni pubblika għal dibattitu serju anke kontroversjali ma importax. Basta jkun serju u basta l-iskop ikun li kulħadd dak li nixtiequ il-koll il-ġustizzja tiġi amministrata aħjar. Grazzi. Onorevoli, il-rapport u nisbaħ